Hemm biżżejjed raġunijiet biex l-aħwa Robert u Adrian Agius kif ukoll Jamie Vella u George De Giorgio jiffaċċjaw ġuri brabta mal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia f'Ottubru tal-2017 u tal-avukat Carmel Kirkhope sentejn qabel. Kienet il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo li ddikjarat dan fit-tmiem seduta oħra iddominata mix-xhieda ta' Vince Muscat magħruf bħala il-Koħħu li ngħata l-maħfra presidenzjali wara parir tal-Kabinett biex jgħid il-verità kollha dwar dawn iż-żewġ każi u każi kriminali oħrajn. Fix-xhieda tiegħu Muscat spjega kif l-avukat Kirkhope inqatel minn Jamie Vella li spara 4 jew 5 tiri minn distanza ta' madwar 1.5 metri. Il-karozza misruqa kienet qed tinstaq minn George De Giorgio fil-waqt li Vella u l-Koħħu kienu fuq wara biex De Giorgio jidher li kien waħdu la darba huma jitbaxxew. Fil-garax f'Birkirkara, l-avukat Kirkhope għamel 2 jew 3 passi lejn il-karozza tiegħu u kien daru lejn il-karozza fejn kienu l-qattila. Jamie Vella kien diġà ħal pożizzjoni biex jisparalu. Il-qtil seħ bejn xahar u 6 ġimgħat wara li kien ippjanat. Ġimgħa wara l-isparatura, Muscat, De Giorgio u Vella ħadu l-arma tal-qtil fit-tinda tal-patata fil-Marsa. Dwar il-mottiv tal-qtil, il-Koħħu qal li l-avukat Kirkhope kellu ċans jieħu f'idejh villa li tiswa l-eluf ta' euro u li kienet proprjetà ta' missier l-aħwa Agius. Fil-karozza, it-tlet irġiel kellhom ukoll rifle AK-47 b'Muscat jgħid li dan kien għall-est f'każ li xi ħaġa tmur ħażin fit-triq lura mix-xena tad-delitt. Vince Muscat qal li xtaquh magħhom waqt il-qtil għalkemm kien prattikament trieqed fuq wara tal-vettura. Waqt li kienet jispjega dan għam argument fl-awla bejn l-avukat tal-familja Kirkhope u d-diviża li deru jitqu jew jgħaddu xi kummenti. Bl-avukat Vincent Gallia jfakkar li kienu qed jitkellmu dwar il-qtil ta' persuna. Il-Koħħu spjega kif tħallas l-20,000 euro li ħa għal dan il-qtil. Depożitu ta' 5,000 segwit minn 10,000 minant George De Giorgio u 5,000 oħra minant Robert Agius ġimgħa wara l-qtil. Minnaħa l-oħra qal li m'għandux idea ta' xi ħlas ħadu l-oħrajn. Madankollu qal li dajsa li kienet proprjetà ta' George De Giorgio inxtrat fi żmien dan il-każ. L-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qed jirrappreżentaw lill-familja Caruana Galizia. L-avukat Vincent Gallia qed jidher għall-familja Kirkhope, l-avukat William Kuxkiri qed jidher għal George De Giorgio u l-avukati Alfred Abela u René Darmanin qed jidhru għall-aħwa Agius u Jamie Vella. L-avukat George Camilleri qed jirrappreżenta lill-avukat ġenerali fil-waqt li s-supretendent Keith Arnaud u l-ispetturi Sean Pony u Wayne Camilleri qed imexxu l-prosekuzzjoni.